Il-konsum u t-turiżmu kienu fost ir-raġunijiet ewlenin wara r-riżultat pożittiv li kisbet Malta mill-Kummissjoni Ewropea brabta ma' tbassira tkabbir ekonomiku għal din is-sena. L-ekonomista u l-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fih dan l-Università ta' Malta, il-professur Philip von Brogdorf, spjega li l-inċentivi mnedija mill-Gvern Malti għall-irkupru ekonomiku kienu strumentali. Von Brogdorf għamel referenza wkoll għan numri inkoraġġanti li qed jara pajjiżna fis-settur turistiku. Din is-sena tkabbir u mistenni 5.6% termini reali. Is-sena d-dieħla tkabbir u mistenna 5.8%. Jiġifieri li sa nofs tas-sena d-dieħla inkunu rkuprajna dak li tlifna pratikament minħabba l-pandemija. Ġifieri dak huwa sinjal pożittiv. Issa, dan hu dovut għal diversi fatturi, fosthom iżda fil-konsum u naturalment ukoll hemmhekk kienu miżuri wkoll tal-Gvern biex inċentiva l-konsum, fosthom il-vouchers, etc. Però wkoll naraw ukoll il-kupru mill-lat tat-turiżmu li importanti ħafna ovvjament għall-ekonomija tagħna. Mistoqsi dwar l-effetti tal-grey listing fuq it-tkabbir ekonomiku fid-dawl ta' dan iċ-ċertifikat mill-Kummissjoni Ewropea, il-professur qal hekk. L-effett tal-grey listing jkun limitat. Il-fatt dan huwa miktub fir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea li id-downside risk, ġifieri riskju dovut minħabba grey listing huwa wieħed limitat. Ġifieri mhux se jkollu daqshekk effett fuq it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Allura dak huwa wkoll ovvjament importanti ovvjament issa li nindirizzaw il-qasijiet li ġew highlighted ovvjament mill-FATF, imma l-effett huwa limitat. Il-Kummissjoni rrevediet bosta pajjiżi Ewropej iżda tbassir ekonomiku għal Malta jisboq dak taż-żona euro. Von Brogdorf attribwixxa dan għal fatt li l-ekonomija Maltija kienet diġà għaddejja b'ritmu maġġel qabel il-pandemija. Kellna l-effett negattiv tal-pandemija, però l-ekonomija mod sostanzjali baqgħet għaddejja ġifieri b'ritmu sostanzjali, ġifieri mhux l-istess ritmu li kellna qabel, però huwa fatt allura li jekk il-bażi tkun soda allura ikun iktar faċli li tirkupra qabel. Dan biex ngħidlek ir-raġuni għaliex ovvjament fil-każ ta' Malta il-reviżjonijiet huma aktar pożittivi milli kienu qabel. Minkejja dan il-professur temm jgħidilna li tkabbir ekonomiku jiddependi wkoll fuq pajjiżi oħra, speċjalment stati membri tal-Unjoni Ewropea, u għaldaqstant huwa importanti li l-irkupru jkun wieħed koordinat biex Malta tibqa' tibbenefika indirettament.